President tal kunsill kap tal-partit, Viċi kapijiet, segretarju, assistent segretarju ġenerali, kunsiliera nazjonalisti. Matul da l-axar ġimatu xur smajna kem il-darba bliskandu tal-Panama li domina għal-kollox il midja ta'na. kollin nametti il-qat ta' da zdan kun jomi ma kien jissemma fil-politika. Pero kien iħat jissemma fil-negattif. Għal-daqstant, rittawnek kien kun uddim il-lum konferma ill li fil-ħazin dejjem hemm it-tajjeb. U allura ħankun kun jgħatni ftit minn dan il-ħin biex permezz ta' din l-opportunità nkun qiegħed inżeffen ukoll kun jgħom fil nofs imma fuq in-naħa tajba tal-politika, fuq in-naħa tajba tal-istorja, fuq in tal-Partit Nazzjonalista. Għaliex il-Partit Nazzjonalista il lum il-ġurnata qiegħed jitkellem għaliex dimkom jista jisip il-kuracġ. Il-Partit Nazjonalista fiqom huwa riflessjoni personifikata ta' politika il-li għanda storja kbira. Mux li tkun ta' unekku tindirizza tindirizza l konsil ġenerali. Laqqas xej. Ma dan kollu, il-lum il-ġurnata il-Partit Nazjonalista aktar min qatqabel għandu bżon lilna, għandu bżon lilkom, għaliex pajizna jixir ir-ilna il-lim moru lura un l -ruqtana u l ruqtana nsibu għon f'dawk il-nazjonalisti mux biss li jedina għonek fostna, dawk il imma dawk il-nazjonalisti il-li għarraġuni u għohra i-votaw l-gvern laburista. Għem minnum il-li tilfu il-fiduċja fil-gvern, imma hemm minnum il-li tilfu il-fiduċja fil-politika. U għaxolna għallura il-li għahna morru u konvinċu l-dawn il-nies il-li iva fil-partijt nazjonalista għatem mit-tama fil-politika għatem mit-tama. Ftit snilu Mr. Malta Ewropea kien qiegħed jitkellem dwar rebbija ġdida lima li ma rebbija tatna l-opportunità li nkunu parteċipi fid-deċiżjonijiet Ewropej. Illum sfortunatament ed innejxu f'ħarifa li qiegħda tneżżana minn dak kollu li huwa etiku fil-politika. Minkejja dan Malta qiegħda um, u qiegħda tqum għaliex il-Partit Nazzjonalista bil-perseveranza u bid-determinazzjoni jgħat jissilet biex jirġa jirbaħ il-passivita il ħakmek il dan il-pajis u li issa jekkalla jrit inkunu mixin lejn normalita. L-iskandlu tal-Panama u kull tip ta' korruzzjoni f'pajizna ma nistaw naċċettawa għat. Għalix, misrijietna matu l-snin taw ħajjitom iġildu biex pajizna jkollu self-government, biex pajizna jkun indipendenti, biex pajizna jkun xiles biex ikun e Ewropew. U għal daqstant aħna issa rridu nkunu veri soldati tal-azzar, ta' vera, sabiex nkunu edin nġibu f'pajjiżna il-politika onesta. Il-politika onesta hija virtu, hija valur, hija tama tal-futur, hija l-Partit Nazzjonalista. tiegħi: Ejjew ma naqtaw qalbna qatt Nissiltu il il u dan il-gvern il-li bieħ il-weda il-li nkunu l fl-Europa. Ejjew nġildu għal-dak li ju għasewa u għal-dak il-li ju għagust. Ejjew nġildu għal-valuri, għal-integrita' u għal-onesta'. Imma fuq kollox, ejja nġildu sabiex pajizna jkollu gvern, gvern onest, gvern nazjonalista immeċim mill kap Simon Bozotti. Grazie. Grazie